L-20 sena tal-Kirix, minn April fuq 1. Il-Prim Ministru Roberta Bela kellu kull dritt b b'mod ġenerali dwar il-ġustizzja wara l l oħra kas li xokja il-pajis wassal għal-mous -ja il il -il -il ta' tfajlator kappellin kaja fil-gżira dan id il komissarju għal-standards fil-ħaja publika il-primim ħallef emeritu Jozef Azzopardi għall ilment li kienet resqet laqda student tal-liġi. Fil-fatt il komissarju għall standards ċaħat l-ilment tal-aqda li derela il Ministru għadda kommenti li setu i-preġudikaw il-kas fil-deċizjoni tijaw izda il komissarju għal-standards għall separazzjoni tal-poteri mat-fissirx L-politiku ma jistax jikkummenta b'mod ġenerali fuq l-ġustizzja u fuq kollox jirrifletti l-opinjoni pubblika fuq każi ġokkanti il ministru kien wieġeb mistoqsijiet tal-Ġurnalisti wara l kasta Pelinkaja u b'kumment ġenerali tkellem favur iż-żamma tal-Bonordni fit-Toroq u l-awtoritajiet għandhom il fakulta li jużaw pieni li jmorru lejn il massimu u ddim każ ġokanti. Jeremy Camilleri kien ammetta li tajjar bil-karozza lit-Torka li kienet miexja għall-affarijiet tagħha fuq l-bankina fil-gżira f'Jannar tas-sal Jirriżulta li dakinar kiena l-uqsnini torka u l-ħati spicċa biex anke gara il-ġebel li l-katafru ta' torka li kienet mitlu mal-art eżat wara heppu kol għal-nisohra triq u rezista l-arrest mil pulizija Propriu fil-jum ta' tlita, Kamilleri ġi kundannat 40 sanaħabs għal-dallu meċi d makabru. kabru. it-tant fil-menta laq dal-Komissarju standards in in-nota l-kas tal-Kommenti tal preministru ministru Abela mandu x-xaqsam -ja ma' dak tal ex preministru ministru li kien instabħati mill orti li kisel ir drittijiet fundamentali tal-bnidem meta ik-kommenta u preġudika fuq il-kas tal-Zoċimħalfin, fostom l ex prem Noel Arrigo dwar ixħim minn baruni ta' droga Mario Kamilleri. Marruf bħala l biex t-naqqaslu il-sentenza. Il-Komissarju għall-Standards għal li hemm differenza kbira ber kommentar tal prem Berta u dak li kien għal ed Kadami.